Il-koppja Marlene u Godfrey Farrugia irriżenjaw mill-Partit Demokratiku għax qalu li jixtiequ futur il-bogħod mill-politika. Fi stqarrija lill-midja huma stqarrew kif jixtiequ li l-Partit Demokratiku jinbidel f'partit utli għal pajjiżna. Fl-istess waqt jgħidu li ser ikomplu jaħdmu sa tmiem din il-leġislatura iżda mhux ser jikkontestaw għal aktar elezzjonijiet biex bekk din tkun l-aħħar leġislatura tagħhom. Dan allura jfisser ukoll li se jżommu s-siġġijiet parlamentari tagħhom. Fl-ittra il-koppja tistqar li bħalissa pajjiżna għandu bżonn assigurazzjoni li jibqa' pajjiż demokratiku bis-saltna ta' dritt u l-ġustizzja soċjali jibqgħu il-pilastri ewlenin fil-politika ta' pajjiżna. Fl-istqarrija huma qalu li biex id-demokrazija tibqa' ħajja jeħtieġ li jkun hawn forza politika li tiġbor fiha l-movimenti kollha li jħadnu viżjoni ta' sostenibilità ekonomika, soċjali u ambjentali u rispett lejn l-umanità. Il-partit kien twaqqaf fl-2016 mill-koppja Farrugia, it-tnejn li huma ex-membri parlamentari tal-Partit Laburista, wara li ma kinux jaqblu mal-mod kif kien qed jitmexxa l-partit taħt it-tmexxija ta' Joseph Muscat.